Waqt iċ-ċeremonja tas 6 Ġunju, l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia qal li dan huwa jum speċjali għall-Maltin u l-Awċin kollha, għax ifakkar meta fis-sena 1919 b'vuċi waħda il poplu wera għaqda nazzjonali u ġilet għad-drittijiet tiegħu bħala nazzjon Malti. Minn dak iż-żmien sal-lum it-triq kienet twila imma r rizultat kien poplu b'identità u poplu sovran. Għalli wara disa snin fl-Unjoni Ewropea, għadna ma il-level mixtiq ta' autonomija fil-Parlament għana. Anġlu Farrugia għalli il-Parlament irriti kollu kapaċità amministrativa li jmeshi b-mod indipendenti iħtiġijiet tal-istituzzjoni li tkun tista taqdi l-funzjonijiet konstituzzjonali taħħa. L-autonomija fil-Parlament uwa prinċipju għacċettat miż żewx naħat tal-Kamra. Kompla li il-Prim-Ministru Joseph Muscat kamil darba id-dikjara lil li l-Gvern Jemmen li jritjara l-autonomija is seħb mot rejali. Semma li pass importanti d diskussjoni wisa li għetissir dwar il-bini tal-Parlament il-ġdijt kifu kol għandhom misiru diskussjonijiet dwar il kostituzzjoni ta' pajizna. Anġlu Farruġa semma kif sej jkompli jaħdem fuq dak li jamlu ta' ablu. Fost l-inizjattivi semma li ser jittijib il ta' xandir tal-laqat tal-Kamra u tal-Kumitati permezz tal-audio live streaming. Dan minn barra li se tkun r rivista tal-parlament u li tkun accessibli online. Dawn l-inizjativi se jkunu varjati bilan il-parlament jersaqrib iċ il ċittadin Prezenti ċerimonja tal-lejla kienem fost lola autoritajiet tal-pajis, fostom il-Prim-Ministru Joseph Muscat, il-Deputat-Prim-Ministru Louis Grek, il-Kaptan Oppożizzjoni Simon Buzuttil, membri parlamentari u ambasċaturi. Il-ċerimonja ġiet fitmima bit-tqejjid tal-fjuri u il-monument tal il ta' 7-Ġunju fost dawn kienem il-familjari ta' wieħed mill-erba vitmi Carmelo Abela.